Il-maġġoranza tal-poplu Malti jinsab ottimist dwar l-andament tal-pajjiż in ġenerali, però wieħed minn kull 5 persuni biss jemnu li l-kwalità tal-ħajja tagħhom ser tkun aħjar fis-snin li ġejjin. Dan ħareġ ċar fir-rapport tal-Eurobarometer, rapport annwali li jevalwa l-andament tal-popli Ewropej, li ma rapport wera biċ-ċar li għalkemm il-Malti jidher li hu poplu ottimist, fl-istess ħin minn dan ir-rapport jidher ċar kif bosta mhux jaraw il-futur għalihom personali jista' jinbidel għall-aħjar. Tant il-21% biss ta' dawk li pparteċipaw f'dan ir-rapport jemnu li l-kwalità tal-ħajja f'Malta u Għawdex ser jitjieb, xejra differenti anki mir-rapport ta' sena ilu fejn 12% inqas qed jaraw li l-kwalità tal-ħajja personali tagħhom tista' titjieb, bidla drastika fin-numri sena biss wara l-istess rapport. Intant instab kif 88% tal-poplu Malti jemmen li l-Unjoni Ewropea tista' fil-fatt iddaħħal iktar flus minn taxxi imposti fuq min ma jimxix mal-istandards ambjentali. Instab ukoll il-poplu Malti Wawċi huwa wieħed mill-aktar popli favur l-Unjoni Ewropea fih dan l-istess Unjoni b'62% tal-poplu jemmen li preżentament l-Unjoni Ewropea hija taġid kemm fuq livell nazzjonali u anki dak dinji. Apparti minn hekk il-maġġoranza assoluta tal-Maltin 92% tal-poplu jemmnu li sħubija fl-Unjoni Ewropea kienet ta' benefiċċju għal pajjiżna, dan anki jekk hemm min mhux kuntent bl-andament tal-Unjoni, iżda xorta waħda l-maġġoranza assoluta temmen illi din id-deċiżjoni kienet waħda li hija bżonn juża. Skont il-Eurobarometer, 56% tal-poplu għandu fiduċja fl-istituzzjonijiet Ewropej. Barra minn hekk 92% tal-Maltin jaqblu li l-Unjoni Ewropea għandha tipprovdi l-fondi lill-Istati membri bil-kondizzjoni li dawn jirrispettaw is-salt ta' dritt u l-prinċipji demokratiċi.